kellna proġett pilota ta' tfal bejn l-età ta' 3 għal 5 snin għandhom l-awtiżmu u konna din nagħtu il-talim tal-hawn b'xejn biex nieħdu ħsieb is-sigurtà tat-tfal tagħna. Issa dak il-proġett pilota se nifirxuh għat-tfal kollha ta' bejn l-età ta' 3 u 5 snin, it-talim tal-hawn b'xejn mingħajr ħlas iħallsu kollha kemm hu l-gvern biex niżguraw ukoll li t-tfal tagħna jkunu siguri meta jiġu biex jgħumu. Dan tħabbar mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt li kienet jieħu sehem f'diskussjoni fil-Pjazza tal-Birgu bħala parti mill-kampanja elettorali bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Il-Prim Ministru ħabbar pakkett ta' miżuri li jolqtu kull faxxa tas-soċjetà u fost l-oħrajn spjega li wara proġett pilota ta' suċċess issa tfal ta' bejn 3 u 5 snin se jibbenefikaw mill-lezzjonijiet tal-hawn b'xejn. U qal li jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja mill-poplu, din il-miżura se tiżgura li t-tfal ikunu siguri meta jiġu biex jgħumu. Fid-diskussjoni ħadu sehem ukoll diversi kelliema fejn kellhom iċ-ċans jgħidu tagħhom fuq il-miżuri mħabbra mill-Prim Ministru. Fosthom kien hemm Amanda Brinkat, ta' tifel ta' 13-il sena li jaqa' taħt l-ispettru tal-awtiżmu. Hija spjegat li l-kundizzjoni tal-awtiżmu ġġib l-isfidi tagħha, partikolarment l-isfida finanzjarja minħabba s-servizzi tat-terapija. Brinkat saħqet li issa se tingħata serħan il-moħħ kbir wara li Prim Ministru ħabbar li l-ispiża kollha għat-terapija ta' tfal b'diżabilità jew kondizzjonijiet neurodiverġenti se jirfaħħa l-gvern. Ħasserra ħafna mħobb. Eżatt. ħafna. Għaliex dejjem il-ġenituri kollha jgħidu int għandek l-inkwiet illi t-tifel għandu diżabilità u sib l-inkwiet minn fi ħassib il-flus kif ħatamel il-dak. U taf li hija xi ħaġa li hija ħafna bżonn juża. Allura ovvjament issa bil-vivent tal-Prim Ministru, ovvjament il-ġenituri għandhom iktar iħossuhom iktar komdi tuhom il-terapiji. Sa dan it-tant id-diskussjoni trattat ukoll fuq l-investiment fl-enerġija f'Malta, b'referenza għal Pjan Nazzjonali għall-Enerġija Nadifa li l-Prim Ministru ħabbar għal konsultazzjoni pubblika il-ħamis filgħaxija. Tali pjan li hu mibni fuq 5 pilastri ewlenin u intiż biex jiġi massimizzat il-potenzjal tas-settur tal-enerġija biex isir pilastru ekonomiku li joffri prosperità ġdida lil pajjiżna. Dwar dan tkellmet l-ekonomista Kerstin Kutajjar Miller fejn għamlet komparazzjoni interessanti bejn l-investiment fl-enerġija f'Malta għal kontrarju ta' pajjiżi oħra fis-sfond ta' kriżi ġeopolitika. Meta żdiet il-prezz tal-elettriku, in-nies naqsu mill-konsum tagħhom. Allura marru lejn enerġija differenti. Issa Malta x'inhi tagħmel bil-kontra tal-pajjiżi l-oħra? Assorbit ix-xokk. U issa llum, grazzi għall-istrateġija anka li tnediet illum dal-konsultazzjoni, qegħdin immorru il-gvern qed jieħu lill-pajjiż għall-direzzjoni ta' domanda ġdida għall-elettriku nadif minflok kellu jieħu dik id-deċiżjoni l-individu jew il-kumpanija meta żdiedlu il-prezz tad-dawl wara x-xokkijiet li rajna.